Fiċ-ċentru tal-kontroll ta' Clean Malta f'Ħalluqa jitlu medja ta' 100 ilment kuljum. Hemm qatt smejjed San Pawl il-Baħar Triq l-Arżnel biex ngħadduh please għall-emerġenza. Iktar elementi komuni huma annimali mejtin, spillix ta' materjal minn ġo trakkijiet, bulky refuse, il-ħruġ tal-borza s-sewda sfortunatament fil-lokalitajiet fil-ġurnata tal-ħażina. Dan iċ-ċentru sar b'investiment ta' €250,000 li jopera madwar 6 xhur. Il-ħidma hawnhekk issir 7 ijiem fil-ġimgħa lejl u nar. L-iskop tagħhom huwa li fejn kellna żoni fejn repetutament li jkollna rim illegali tal-iskart, dawn nagħmlu ninstallaw dawn it-tip ta' kamera sabiex inġibu s-sitwazzjoni kemm jista' jkun taħt kontroll, ġifieri fejn ma jintramix iktar skart. L-ilmenti li jkun hemm u l-abbużi li naraw minn dawn il-kameras ovvjament jgħaddu għand l-Aġenzija tal-Infurzar sabiex jittieħdu l-passi imbagħad minnha tagħhom. Ma' TVM News, id-Direttur Ġenerali ta' Clean Malta Ramon De Guara spjega li miċ-ċentru tal-kontroll ikun hemm marfin dwar fejn qed jintuża il-makkinarju tat-tindif illi jkun fuq barra. Dal-makkinarju jaħdem l-elettriku u se jkompli jiżdied biex il-kenniesa ma jbatux. Jekk qegħdin naraw illum kien nies fit-toroq tagħna b'dawk il-karretta minn dawk il-ħodor dan ħanippruvaw nibdew neliminawh. Ġifieri qegħdin naraw makkinarju qegħdin naraw karretta apposta li taħdem bl-elettriku sabiex il-ħaddiem ikun iktar ma jbatix prattikament u jkun iktar effettiv fil-ħidma tiegħu. Is-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield qal li b'din il-ħidma il-ħmix mit-toroq qed jitneħħa iktar malajr. Qed ninvestu għaliex iridu pajjiż li jkun isbaħ, allura ambjent aħjar, meta jkollok pajjiż nadif u isbaħ igawdu minnu kulħadd. Ir-rim illegali tal-iskart jista' jiġi rrappurtat fuq in-numru 1718.